Il-pazjenti li jbatu bl-artrite hemm bżonn li jsibu posthom fis-soċjetà għaliex f'xi każi qed isibu ruhom emarġinati. L-artrite tista' tattakka lil bniedem sa minn età żgħira u tikkawża ħafna dbatijiet psikoloġiċi, soċjali u finanzjarji, apparti mill-uġigħ u problemi fil-mobilità. Meta l-bniedem kun għadu żgħir iħossu b'saħħtu u jagħmel kull tip ta' xogħol ta' strapazz mingħajr ma jħares fit-tul u jġib quddiem għajnejh il-saga li tkun qed issir lil saħħtu. Iżda fil-verità kawża oħra ta' artrite tiġi mit-tip ta' xogħol li l-persuna tkun għamlet tul ħajjitha. Il-kellim tal-oppożizzjoni dwar l-anzjanità attiva, persuni b'diżabilità u ġlieda kontra d-dipendenza u l-vizzi, Marja De Gwara, fid-diskors tagħha fil-Parlament qalet li temmen li għandhom isiru kampanji edukattivi biex iqajmu aktar għarfien dwar kif persuna l-aħjar tieħu ħsieb saħħitha ħalli tevita mard deġenerattiv bħall-artrite. Nafu li f'pajjiżna mill-inqas għandna madwar 50,000 persuna li ssofri bl-artrite. Fejn idħol il-mard bħall-artrite ma nistgħux ninsew il-kontribut kbir u siewi li jagħtu il-professjonisti mediċi u professjonisti oħra. Għalhekk huwa importanti li nħajru iżjed żgħażagħ lejn dawn il-professjonijiet aktar u aktar meta nafu li s-servizzi eżistenti diġà mhux qed ilaħħu mad-domanda. Hija qalet li jeħtieġ li nagħmlu aktar sforzi biex il-popolazzjoni anzjana tagħna tibqa' attiva aktar fit-tul, sew mentalment kif ukoll fiżikament. Persuni li jbatu minn artrite qawwija, speċjalment dawk li jgħixu waħedhom fi djarhom, għandhom jingħataw kull għajnuna sabiex jelbu l-isfidi li ħabtu wiċċhom magħhom. L-għajnuna jeħtieġ li tkun ippersonalizzata u li tingħata fil-komunità biex kemm jista' jkun jibqgħu indipendenti u jevitaw li jkunu rikoverati f'residenzi għall-anzjani. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa Stephen Spiteri sostna li rridu narfu b'sens politiku minn xiex ikunu għaddejjin dawn l-individwi. Hemm bżonn ta' aktar sapport f'kura u mediċini ġodda li qed jiġu żviluppati biex dan il-mard ikun jista' jiġi kkontrollat. Huwa saħaq li lil dawn il-pazjenti rridu nofrulhom l-aħjar biex ħajjithom tkun binqas batija. Il-Gvern għandu joffri iktar policies li jkunu ta' sapport fil-mixja kollha li dawn il-pazjenti jkunu għaddejjin minnha. Sapport fix-xogħol li jkollhom xogħol adattat għal kapaċitajiet li jkollhom kif ukoll ikun hemm sapport finanzjarju. Stephen Spiteri saħaq li trid issir iktar riċerka f'dan ir-rigward sabiex il-pazjenti jieħdu kura aħjar milli qegħdin jieħdu llum.